Dak li kellu jkun avveniment ta' pjaċir għall-familja kollha biex jinġabru fondi għall-istrina spiċċa inċident li ħalla 21 persuna midruba. Dan meta ntilef il-kontroll ta' karozza ta' tip Porsche waqt li kienet qed tagħmel sessjoni ta' drifting fuq it-taxiway tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta viċin il-hangar tal-Lufthansa Technik. L-inċident seħal ħabta ta' satejn ta' wara nofsinhar. Filmati esklusivi li xandar is-sit tvm.com.mt jaqbdu l-inċident fil-fatt. Babies. 26 persuna korrew, 19 daħlu Mater Dei. 4 ntbagħtu d-dar fil-waqt li 15 għadhom Mater Dei sa issa. 5 jinsabu fl-ITU, 2 minnhom kienu qed jiġu operati ftit qabel tħallna l-aħbarijiet. 9 persuni jingħataw kura fiċ-ċentru tas-saħħa Fraħal Ġdid, 6 minnhom intbagħtu id-dar. Il-persuni li kienu midruba fuq il-post ittieħdu l-isptar permezz ta' għadd ta' ambulanzi u 2 helikopters li jissejħu fuq il-post. Sabiex ma jinġemax it-traffiku, u l-pulizija xi ħin avżat li s-sewwieqa tal-karozzi u muturi biex jevitaw milli jgħaddu minn ħall-Farruġ, ħalluqa u ħall-Qormi. Dan biex l-ambulanzi setgħu iwasslu lil feruti Mater Dei fejn skatta proċess ta' emerġenza. Ftit wara l-satej wara li konna nafu li kien hawn l-accident, Mater Dei ddikjara dak li jgħidu major incident, ġifieri ħafna tobba li anke li jkunu d-dar, l-speċjalisti u konsulenti iddaħħlu l-emerġenza biex ikunu jistgħu jagħtu l-għajnuna tagħhom. Biss ħabba dal-inċident biss ħarġu 8 ambulanzi minn naħa ta' Mater Dei u kien hemm numru ta' ambulanzi oħra tar-Red Cross. Fil-fatt irid nieħu l-okkażjoni biex nirringrazzja lill-volontiera tar-Red Cross li taw servizz kbir għax huwa kienu l-ewwel nies li kienu fuq il-post għax kienu qegħdin hemmhekk diġà u rrid ngħid li l-intervent tagħhom salva l-ħajjiet. Il-Prim Ministru Joseph Muscat fuq Twitter stqarr li tkellem mal-President Marie-Louise Coleiro Preca li kienet fuq il-post tagħti s-sem tagħha wkoll. Muscat żar l-emerġenza tal-Isptar Mater Dei sabiex jirringrazzja lill-istaff tax-xogħol professjonali li qed jagħmlu. Il-President Marie-Louise Coleiro Preca ħassret il-vjaġġ li kellha lejn l-Ingilterra fejn kienet se żżur pazjenti li qegħdin hemm mal-kura. L-Arċisqof Charles Scicluna żar il-pazjenti u l-qraba fit-taqsima tal-emerġenza tal-Isptar u l-Knisja f'Malta ħeġġet għat-talb għall-feruti. Il-Federazzjoni tal-Motorsport Maltija uriet is-soba tagħha l-inċident permezz ta' stqarrija. Intant xieren ta' Maltini reaġixxew għal dak illi seħħ billi marru jagħtu id-demm. Jiena kont qiegħda nara fuq il-medja u rajt l-aċċident kif ukoll rajt is-sejħa u ovvjament bħala Malti ġejt nagħmel dover tiegħi hux. Jiġifieri u hawnhekk mid-dera kif tistgħu taraw ħafna nies, jiġifieri mhux b'waħdi. Iva, kont qiegħed fuq l-internet u rajt li ġara aċċident fil-tiġrija li kien hemm illum ix-show. Smajt li kien hawn ħtieġa bżonn ta' demm, allura qbadtu ġejt. Peress li qatt ma tajt xtaqt niġi nagħti. L-ewwel darba li ġejt nagħti. Tant ir-rispons kien kbir li fhem minnhom uffiċjali mill-Bank tad-Demm bdew jitolbu lin-nies biex jagħtu id-demm fi ġranet oħra. Għala dan l-inċident nixtieq nirringrazzja pubbliku tal-li għamel rispons kważi qasam minn appell, però xorta risponda hawn ħafna nies illum mhux naċċettaw iktar nies għax nagħmlu nies li hawn, però nispjara li nibqgħu naraw in-nies matul il-ġimgħa. Id-demm se jintuża u rridu għandna bżonn id-demm għall-apparazzjonijiet fost il-ġimgħa.